Il-Partit Nazzjonalista jobbot il-ġenerożità tal-Gvern brabta maż-żieda fil-pensjonijiet li jimplementa kull sena fil-budget. Dan ħareġ biċ-ċar waqt dibattitu politiku dwar il-budget fuq il-programm ta' f'xed jgħidu imxandar fuq wan it-tlieta filgħaxija. Ħafna drabi il-pensjonanti tagħna nittrattawhom illi qishom kull budget intuhom xi ħaġa isa ġejja mill-ġenerożità ta' kull gvern għax jiena nobot illi qishom jiddependu fuq il-ġenerożità tal-gvern. B'reazzjoni għal dan id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern li kienet jiddebatti ma' Mario De Marco saħaq kif 25 sena Gvern Nazzjonalista friża l-pensjonijiet iżda id-deputat Nazzjonalista ċaħad dan. Jiena l-Onorevoli De Marco jaħħaqni meta jgħid isma' l-pensjonanti billi intuhom xi ħaġa kull sena qisu minn dejjem hekk kien. F'25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti il-pensjonanti ma tawhom żidiet, ġifieri da aħna llum u snin twalilu tajtuhom żidiet. Huwa baqa' jsostni li Gvern Nazzjonalista kien iżid il-pensjonijiet. Pensjonanti jafu. Li gvernijiet nazzjonalisti ma żiduhomx. Żidnihom. Inkom komplejtu żewġ terzi tal-kola kont ittuhom aħna ntuhom il-kola u nirdoppjawha u iżjed. Intant Mario De Marco kompla fejn ħalla l-kap nazzjonalista Bernard Grech fir-reazzjoni tiegħu għal budget 2022. Budget minni fuq ir-ramel, dan huwa gvern li verament għajja għax m'għandu l-ebda viżjoni, direzzjoni ekonomika ġdida u mhux jikun għamla aħna meta konna fil-gvern.